Andrew kienet jgħid, Andrew Razzopardi aktar kemm ikollok flus, aktar hemm ċans tkun ferħan. Imma inti Marilena, meta tqajnet inti ma tridx tirbaħ il-lotterija. Ma naqbilx, imma però Jgħid għalfejn ma taqbilx. Jiena nemmen li tagħmlek ferħan hija l-istabilità. U li inti tkun kapaċi tkun stabbli finanzjarjament, ġifieri li jiena m'għandix għax konstantament ninkwieta li mhix l-istess qed ngħidu. Issa, però jiena nippreferi onestament naħdem inqas biex insib aktar ħin għalija u għall-familjari tiegħi milli naħdem iktar naqla aktar flus għax mhux ħankun kuntenta. Din hija xi ħaġa li esperjenzajt jiena ma' xi ħadd li hu qrib ħafna fil-familja tiegħi illi dal-aħħar naqqas mix-xogħol u qed isib aktar għalih innifsu. U qed tkun aktar kuntent. Hekk qed jaqla inqas jew iktar qed jaqla inqas. Hija ovvja li qed jaqla inqas. Imma qed isib aktar ħin għalih innifsu. Issa jiena bl-ebda mod ma ħani kwestjonja l-istudju tiegħek għaliex nemmen illi inti taf tassew x'qed tagħmel. Però jiena ma rridx studju fuq għadi, le opinjoni, dal-każ opinjoni. Jiena ma rridx l-aspirazzjoni tiegħi mhijiex li nkun sinjura, onestament. Inti xarli laqas inti ma tridx tkun sinjura. Imma li ngħix kun għalfejn imma, ma dal-fejn si kulħadd ħadd ma jrid ikun sinjur u morru l-missjoni, kulħadd jgħid kemm huma ferħanin u hekk. Isma' il-flus fil-verità jgħinuk tgħix l-istabilità hija sabiħa. Però jiena fuq se nitkellem, jiena li għamilni kuntenta li għandi attitudni pożittiva. Prosi. Sewwa, li għandi sens ta' gratitudni. Illi jiena nagħti u nagħmel kollox mingħajr ma nistenna xejn lura. U għandi ċertu stabilità u hekk naqbel ma' Marilena, li jiena għandi familja, inħobba, jiena il-ferħtija hija taw ma' ġembi. U għajt li inti. Jasal punt li Gabriel ikollu bżonn karozza l-argument, jew jixtieq jixtri appartament, jew jixtieq imur jistudja barra. Jagħmlek ferħan li jkollok il-flus ħalli mbagħad inti tkun tista' tibatu jistudja? Naturalment. Collective agreements. Kollha kemm aħna ma nkunux moħħna fil-collective agreements min jaħdem naturalment korpi u postijiet ta' xogħol dan kollu. Ħadd ma jkun interessat fil-collective agreements, kulħadd jgħid hija tajjeb, ħadd ma jgerger għaliex ikollu 150 żieda biss u mhux 250 żieda, mhux kollha kemm mhux kollha kemm aħna. Il-flus il-ħaddiem ma jmurx għax-xogħol għal paga biss. Dik hija misconception kbira. Ma jmurx għax-xogħol għal paga biss. Imur għax-xogħol għal paga. U mbagħad imur għal affarijiet oħra. Għaliex jien l-ewwel wieħed ma jmurx għax-xogħol għal paga biss. Inti ma titħallax tmur ix-xogħol Stephanie. Taf kemm nagħmel xogħol u ma nitħallas tiegħu. Le mhux dik il-mistoqsija kienet. Le kieku x-xogħol li għandek ma jħallsukx tiegħu tagħmlu xorta. Biex ngħix. Bil-fors, il-flus għandi bżonnhom. Però ħanajdlek, hemm ħafna affarijiet li nagħmel jiena u noħroġ barra minn triqti għax irrid, għax jiena meta ngħin persuna, meta nagħmel xi ħaġa l ħadd ieħor, inħossni kuntenta. U dak fatt għax naf li Stephanie tagħmel ħafna xogħol. Imma hawn studji ċari li juru li inti sa ċerta ammont ta' flus. Żieda exponential bej ġifieri. Ġifieri iktar ma jkollok flus, iktar jiġi kalkulat l-indiċi ta' ferħ. Ġifieri hemm studji ċari ħafna. Jista' jagħti l-każ raġunijiet ħafna flus. Għaliex imbagħad għandek ħafna kantanti u daw jaqtluhom bidejhom. Dawn għandhom flus. Għaliex ma jkunux ġestew, ma jkunux immaneġġjaw il-flus. Iwa kollha mhux happy, allura ħafna li jkunu happy. Imma mbagħad inti titqis. Għajt il-Kanye West mhux happy jiġġeb bil-kulċew. Meta inti jkollok ammont aċċess għal ammont ta' flus, ħajkollok aċċess għal affarijiet oħra, le? Għad-drogi. Ġieri kull min jieħu droga huwa sinjur. Le, mhux qed ngħidlek. Jieħu droga. Imma l-flus jista' mhux qed ngħid li għandu l-flus. Beżawn il-flus jien għax nibża li nibdel il-karattru tiegħi. Stephanie qalet affarijiet vera sbieħ, semmit il-pożittività, għalfejn mentalità ħażina. U dawk naħseb l-ebda flus ma jixtruhom ta'. Għalfejn qed nassoċjaw il-flus ma' xi ħaġa ħażina. Le. X'in il-problema li jkollok il-flus? Kulħadd isu jibża mill-flus. Jiena naqbel Mendru lill-flus. Jgħix komdu. Grazzi, lesti l-argument. Kulħadd għandu dritt jgħix komdu wkoll. Aħna mhux qed ngħidu lill-flus huma ħżina, qed ngħidu lill-flus mhux kollox, huma parti integrali, huma parti sostanzjali. Naqbel magħha wkoll. Jien għat il-flus jagħmluk kuntent.
imma mhux il-flus biss li għamlu kontent, ovvjament hemm ħafna affarijiet. X'tamlek l-aktar kuntent inti, l-imħabba jew il-flus? Kun onest, li tħossok maħbub u aċċettat jew li tħossok sinjur? Inħossni maħbub, perti kolli post fejn mal-maħbuba nkun nista' nħobb ukoll, ngħidu għakifini. U dik tit il-flus għalija. Minix qed ngħidlek lek, imma xi taħseb li jħossok l-aktar kuntent li tidħol ġo dar mimlija rikkezzi u waħdek u tħoss is-solitudni jew tmur ġo kamra żgħira m'għandek persuna ma mintaqsam ħajtek. Għatlek, ġew ċibtek, jiena għat il-flus jagħmlu kuntent, però mhux il-flus biss li jagħmlu kuntent. Endru, ma dawn is-sorijiet tal-klawsura, pereżempju, da ma jkollhom xejn, jew dal-patrija. Jgħixu f'illużjoni, jgħixu f'aljenazzjoni. Jgħixu f'illużjoni taħseb inti. Jiġifieri, jgħixu f'dil alienazzjoni illi jaħsbu, ġifieri għax jemnu mhux b'dispeċa, illi Alla huwa Kristu jridhom b'dak il-mod. Ġifieri ferħanin huma ferħan kulħadd, ġifieri ma tiġix problema jien, ma jien naħseb illi li kieku dawn għandhom jistaw jiddevertu, jistaw joħorġu, jistaw ikunu iktar kunti. Ġifieri, dik hija għażla. Bħal dawk li kienu jitilgħu fuq il-pilastru, mhux hekk jiġifieri. Ma mhux aħjar ma jkollok xejn għax m'għandekx fuq x'tinkwita. Ġifieri meta mmorru l-Afrika, jien ma nafx morx il-missjoni, jien mort il-missjoni. U tibda tara. Mela jkunu ferħani. It-tfal jitbixxu ma taħsibx li huma ferħanin. Mhux ferħanin, ferħanin bil-ġuħ, ferħanin bżaqhom imbuzzata daqshekk ishom nisa tqal, dik il-ferħ. Dawk inkunu għat nitmejlu, tafx inkunu għat namlu, inserħu l-kuxjenza tagħna, dik li nkunu għat namlu, inserħu l-kuxjenza tagħna u ngħidu u hija mbilli dawk m'għandhom xikel, imbilli aħna għandha kollox, dawk qed insew xorta, dik li nkunu għat namlu. Jien naħseb, jien fil-verità naħseb li l-flus u jagħtuk iktar aċċess biex tkun iktar kuntent, għax jekk għandek bżonn xi ħaġa tixxija tkun komdu. Biex tkun kuntent biex tkun iktar komdu. Komdu bħal li hawn ma' ġembi, ara da moħħu biex ixxir affarijiet tad-ditta. Li qed ngħid, però. Kemm nagħtu jiena. Li tkun sinjuri għax ħaġa kompletament differenti, għax jiena nemmen li jekk tikkalkula l-ammont ta' flus li għandek dak iż-żmien, sakemm tmut ħajbqgħu għandek u jkollok iktar, ħafna iktar, dawk il-flus żejda li għandek wara tmut huma flus li setaw kienu għan ċaħat tiħor. Gabriel. Issa, vera li il-flus teħx iżjed komdu bija, di fatt ċar. Imma, meta tasal assiju no, iżjed ma jkollok affarijiet u ħajja sempliċi, l-aħjar ħaġa. Li titħol l-affarijiet tad-ditta, Gabriel. Iva, dik vera, kullħat iħobb darba l-emmolaw jixi xi ħaġa iktar expensive mis-soltu jgħid, iva, ħdim talija, ħaqni nixxi xi ħaġa darba fil-biex nagħmel. Nifraħ naqra. Jiena ċert li Marilena li kieku wara kemm qalet ma terbaħx il-lotterija. Marilena minna kollha hawnhekk l-iktar waħda li tagħmel ġid mill-ftit li nafika u minn dan nofsija li l-nawe, l-iktar waħda tagħmel ġid bil-flus. Ma tkunx ferħanek tista' tgħin in-nies illi għamilni barra x'man rridx il-flus u x'man kunx kuntent. U x'man ix żgħażagħ. Taqbel miegħek, taqbel miegħek. Imma mhux billi ħarsu lejja. Le, imma jekk jiena nirbaħ il-lotterija, insa taqla ħandrekkinhom biex ngħid jien kemm jien sinjura, ħalli ngħidlek ir-rebbieħ tal-maratona li għadu kif reġa' rebaħ il-maratona, rebaħa 8 u 9 darbiet, ġifieri I stand to be corrected, barra minn Malta. L-sponsorships li għandu ta' Londra, l-sponsorships li għandu huma fenomenali da ġifieri u jista' jgħix fuq hekk biss. Sinjur. Sinjur ta' vera. Imma jgħix fil-faqar. Jgħix fis-sempliċità, jiena nħobb nara l-videos tiegħu għax jimmotivawni u jinspirawni. Jemmen ħafna fid-disciplina, fis-sempliċità. Dan li jagħmel fil-ħodu imorru jiġru satejn, ikunu grupp, eżempju. Mhux għax imorru jiġru, ejja ninsew li jmorru jiġru. Ma dak jista' jagħżel li jgħix hekk, Marilena għax għandu l-flus, għandu l-option. Imma wara jgħidlek aħna nintaqgħu nidu kisra ħobs u naqra te. Fissi, imma għax nemmen li tagħmlek kuntent. Jiġifieri m'għandix għalfejn jinnuħu l-kafe bil-gold leaf imdawwar miegħu u biex jien nkun kontenta, mela ma nkunx kontenta li jien nkun stabbli jew li nista' hija żgħir inti aktar flus biex ngħinu mela le. Imma ma jfissirx li jena ħankun kontenta minħabba l-flus. Endru, ħansaqsik di meta l-tqajna, Endru, meta l-tqajna inti jettinna li jkun hemm capping, li taqla sa ċertu ammont, u mbagħad ma taqla, di kif taħdem? Jiena għandi naħseb ġili rajta ximkien da ġifri influenza jtruġi, mux il-teorija tiegħi mux nkun filosofu. Lew hemm min jgħidha. Imma jien naħseb li jekk inti għall-argument taqla ammont ta' flus, sewa, u tikkalkula li at the age of, per eżempju, 35. Sewa, jekk bil-flus li għandek, tista' tiqaf taħdem, tmut ta' 100 sena,
u wara li tmut ikollok flus kollok ħafna miljoni ġifieri, dawk il-flus kollha li inti mużajt sakemm mitt, dawk huma flus li mhux huma tiegħek, li setgħu kienu ta' ħaddieħor u kellhom ikunu ta' ħaddieħor għax int mhux ħatużhom inutli, bla sens inti minn għalik li jagħmlu kuntent għax qegħdin hemmhekk u mhux ħatużhom. Ma dawk għal xejn, bir-rispett kollu. Ma nafx hekk, però jiena ġieli nintaqa' ma' nies li għandhom ħafna iktar flus. U ħafna drabi dan nies isibhom veru ammelin. Naqbel miegħek. Pereżempju jiena Daw persuna. stereotypes ta' mhux fair. Jiena persuna. Hawn minnu sinjuru li mhux vera. Mhux hekk, huma Ara, bħal dejjem Dawn mhux il-programm kollha ta' noqogħdu Xarabank, nagħmlu stajna kemm il-darba nikkritika l-programm ta' Xarabank minħabba l-ġbir ta' flus. Kemm il-darba għatta, imma dawn in-nies illi huma sinjuri huma nies li mbagħad jagħtu, pereżempju l-inizjattivi li saru meta saret Richmond House, u meta dawn nies li mhux vera dawk huma stereotipi. Hawn minnu qammil u m'għandu xejn, hawn minnu qammil u għandu ħafna. Jiena li bdejt ngħidu li jekk tikkalkula li inti għandek ħafna flus, miljuni kbar. U se jservuk. U se jservuk sakemm Endru, taqbel ma ħadin taqla ċertu ammont, tikkalkula li se jservuk għal bqija ta' ħajtek u forsi bqalek xaġa xi tħalli tfal u tieqa. Suppost qegħdin għand ħaddieħor. Suppost qegħdin għand Inti taqbel ma ġa hemm it-taxxa u ta' meta tmut hemm modi, ma jiena teoretikament ngħid iwa u għaliex le, ma ġifieri. Imma inti kieku jkollhom jiġu jgħidu għalilek. Jien ħallihom l-tfal tiegħi mela nħallihom jiġu nħallihom it-tfal għax jiena bażwar tal-jom. Jien qed ngħid terġa' ikollok il-flus biżejjed biex tat it-tfal tiegħek ikun qed ngħid tal-miljonari. Il-tfal tiegħek ikunu miljonari huma bil-flus li ħallejtilhom inti u tfal ta' tfal tagħhom ukoll. Insomma qegħdin naraw daqsxejn farfetx. Fimt, hawn nies, taf kemm hawn nies li huma sinjuruni kbar, l-owners ta' Facebook, il-kumpaniji kbar ta' hotels, ristoranti, taf kemm hawn min għandu ħafna flus, issa jien qed ngħid. It's good, well and good ħadmu li għandhom il-flus. Imma jiena nemmen li jekk inti wara li ħatmut. Għandu jkun hemm ceiling. Ħajkollok ħafna flus li jettejn ħafna nies bihom familjari u hekk imma xorta ħajfdallek. Mela dawk fil-verità. Fil-verità għasandek Jiena seren li issa wara l-programm se mmorru kollha kemm aħna bil-cash link tagħna u xejdula bil-key card tagħna tal-bank. Niċċekkjaw kemm għandna żejjed u se nibdew inqasmu u xek kollha kemm għandna. U kollha kemm intkom se tqasmu. Aħna mhux id-pożizzjoni li għandna żejjed anzi għandna nies. Jekk għandi 2000, irid 4000. U dak jagħmilni. Għalfejn dak li rebaħ il-maratona tluqijiet sew li semmit Marilena. Jgħat sew xi ġifieri. Li jgħix fis-sempliċità li għandu dawk Għandu għamel dik l-għażla, good luck to him. Bħal dik is-sur. Imma good luck to him għalik kif ikollok tiġġudika għamel, għażla tajba ħażina xejn m'għandekx opinjoni. Fuq u jekk għamel. Li l-fatt li jibqa' jgħix ħajja sempliċi. Żgur li m'għandix dritt ikolli opinjoni fuq. Jiena fuq qed ngħid, jiġifieri hekk hu kuntent, hekk jagħmel hekk. Ma sa fejn naf jien da tal-maratona żammomu jew qassamhom. Flima sens. Il-flus, żammom jew qassamhom. Żammhom il-bank. Jien ma nafx għamel, imma nimmaġina li jekku jużom għalih innifsu ma jgħix fil-post li jgħix u ma jgħix bil-mod li jgħix. Jiena mhux qed ngħid li tkun sinjuru tajjeb jew li tkun sinjuru ħażin jew li tkun f'qiri. Jiena qed ngħid li jiena jekk ikolli nażel x'nażel, Marilena x'tixtieq tkun inti. Kuntenta li għandek aktar ċansa li kien nifsek u għal-maħbubin tiegħek jew inkella taħdem aktar u għandek ħafna aktar flus. Jiena onestament nażel li nkun aktar kuntenta jiena. Charlene, ipperswadewk biex ikollok il-flus? Le, jiena dejjem ngħid kulħadd jagħmel li jrid fl-opinjoni tiegħi u kulħadd għandu l-opinjoni tiegħu. Fil-verità li tkun senjur mhijiex ħażina. Li tkun fqir, ifhem, mhux ħanejlek li tajba, ifhem dak kulħadd ikollu n-needs tiegħu. Il-faqar. Ma twilidx bażla wkoll, hawn min twilet hekk. Jien personali, senjura minix, fqira tal-aġeb minix lanqas, ngħix tajjeb kif naf jiena, sa kulħadd tsabtu ħin. I mean, memx ħażinu tajjeb fija din, hija għażla ma xiex bil-fors biex inti tkun kontenta irtu jkollok ħafna flus, għal xiex. Imma l-fatt, għettina meta tqajna l-fatt li inti ġej minn familja sempliċi, biex nuża l-kelma li użajt inti, tejnek tapprezza aktar, anka per eżempju n-nies li qed tiltaqa' magħhom. Anka li qedaw, I mean jiena meta kont għadni żgħira kont nara xara bank. Bħalissa qed iktar tara ma kont ngħidla jiena tinkun fuq xara bank jiena. Kont ngħidha bħal u vera u ġrat. Tipo u tapprezzahom iktar l-affarijiet għalija issa qed nagħmel xi ħaġa kbira ġejt fuq xara bank iltqajt ma' Peppi għalija. Xi ħaġa kbira għalija. Imma
di fil-ħajja. Kif? Mhux aspirazzjoni tolin fil-ħajja. Iridek tgħid illi ħad gost li tqajt miegħu. Ejda, xi kellha mseħalina bikrietna. Ejt, jiena Charlene ħad gost li tqajt ma' Andrew Azzopardi il-professur tal-Università. Għax mhux se jistrieħ. Jiena Charlene Colero ħadd pjaċir ħafna li tqajt ma' Peppi Azzopardi. Mela, ħammor wara. ħanefu ftit meta niġu lura niddiskutu di tal-loneliness ta' ħafna nies 186,000 Maltin f'Malta iħossuhom lonely, iħossuhom waħedhom. Qabel imorru però hawn grupp żgħażagħ mill-kulleġġ ta' San Benedittu mill-iskola. U il-tqajt magħhom għaliex stidnuni biex imur l-iskola tagħhom, u mbagħad jistidinthom biex jiġu l-programm tagħna. Imma stidnuni biex imur l-iskola tagħhom għax għamlu dil-rappreżentazzjoni dwar li tħossok waħdek fost l-oħrajn dwar dil-istatistika ta' Andrew Azzopardi u anke dwar il-problemi ta' saħħa mentali li jimbtu minna. Tistgħu tgħidulna ftit malajr dwarha, għandna xi filmati ħanarawhom ukoll waqt li qed titkellmu. Aħna l-istudenti ta' Benedetto Productions tellajna performance li provajna nqajmu awareness fuq is-saħħa mentali. L-istorja titratta fuq tfajla li tkun il-buffu tal-klassi, tkun il-ġoli, titferraħ in-nies. Iżda meta tmur id-dar tara li l-omma u l-missiera jiġġieldu lil huwa mitlu fil-lob tal-kompjuter u tibda tħoss il-pressure u tħoss li magħluqa ġo gaġġa. Sa fl-aħħar il-ħabiba tagħha tinduna li għaddejja minn ċertu problemi u tiddeċidi li tgħinha. U mbagħad ingħaqdu bħala grupp sabiex jgħinuha kollha f'daqqa. Rajta verament sabiħa, ejdin. Bażikament din il-performance ma kienx faċli biex ittella u allura fl-ewwel sezzjonijiet bdejna niddiskutu x'ha tkun it-tema u spiċċajna bit-tema mental health. U ktibtuha intom di diri ngħiduha. Tiktbuha intom tagħmluha kollha intom il-qiegħ. U għalhekk sabiħ ħafna. Aħna l-istudenti għamilna auditions biex niddeċidu min se jkun il-karattru prinċipali u għal deċidejna hekk, bdejna nsibu mużika u kif ħanamlu xeni u kif waslu l-messaġġ. U speċjalment ħdimna kollha flimkien u tajna l-feedback lil xuxin u spiċċajna b'dan il-prodott finali. Prosit ħafna. Vera grazzi u vera għamiltu biex xogħol tajba. Mela, malajr imma ħadd titkellem jew? Sibtik titkellem. Alright, skużani, titkellem. Xtaqna li nwaslu nkunu ċerti li wasal il-messaġġ u għamilna kanzunetta jisimha l-Irtok u ktibniha aħna u l-mużika kitbita waħda mill-istudenti Marija Bellija u tħallna fil-karattru aħna biex ktibniha. Smajta wkoll u vera sabiħa. Mela, qabel ma morru għal-break, nixtieq nirringrazzja għal dawn l-sponsors, il-Grem, il-Delikata, il-Primavera Caterers għall-ikel tal-udjenza, il-Pawlu Target, illi jibnilna s-settu dak kollu li kolna bżonn hawnhekk. F'Xarabank, l-Kebs li wasluna kull fejn ikollna bżonn imorru, il-Marks & Spencer għal-ħwejjeġ u għal-rigali tal-Penny se nagħtukom kollha dil-ħaġa li qegħdin taraw. Farkjoni Extra Virgin Olive Oil, Taste of India Curry Sauces, imbit minn Delikata, aġim minn Pasta Rummo, ktib minn Agenda Bookshop u frame minn Deco Manufacturing. Grazzi ħafna, niġu lura u nitkellmu fuq dil-biċċa xogħol tal-loneliness. Ibqa' jismana x'jista' jkun li inti bħali għax jiena wkoll ħossni waħdi, tħossok waħdek. Nibqem.